L-avukat tal-eks uffiċjal tal-FIU Jonathan Ferris gidbu stqarrija maħruġa mill-korp tal-Pulizija. Din hekk kif l-avukati Jason Azzopardi u Chris Pusietta ippubblikaw il-mandat ta' arrest li l-Pulizija kienu preparaw għal Ferris. Huma għamlu dan wara li l-korp tal-Pulizija iddikjara li ma kien hemm l-ebda teddida ta' arrest fil-konfront tiegħu. Wara rapporti fil-medja fi stqarrija l-korp spjega li tlieta li għadda Ferris issejjaħ biex imur fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija biex ikun parti mill-investigazzjonijiet li bħalissa titmexxew mill-korp. Ferris intalab biex ikun akkumpanjat minn avukat. Madankollu meta ngħata d-data u l-ħin, l-eks investigatur tal-FIU wieġeb li l-avukat tiegħu jinsab imsiefer. Il-korp kompla jispjega kif meta nagħtu l-opportunità ta' avukati ieħor jew appuntament ġdid, Ferris innifsu wieġeb li jekk il-kwistjoni kienet daqshekk maġla għandu jinħareġ mandat ta' arrest. Dan kollu skont l-istqarrija ingħad f'madwar 5 telefonati li l-4 minnhom saru minn Ferris lill-Pulizija u li jinsabu kollha irrekordjati. Il-korp spjega li skont il-kodiċi kriminali mandat ta' arrest jista' jinħareġ wara talba li ssir lill-maġistrat f'każ li jkun hemm biżżejjed raġunijiet skont il-liġi. Għaldaqstant dan il-pass ma jistax qatt jitqies daqs li kieku u xi teddida. Iżda l-avukati Jason Azzopardi u Chris Pusietta li qed jiddefendu lil Jonathan Ferris din l-istqarrija tal-Pulizija hija malizzjuża, nieqsa mill-verità u qarrieqa. Fismu fisem Pusietta Jason Azzopardi għalli minkejja ċaħta tal-korp dokumenti juru mod ieħor. Dan hekk kif fuq Facebook huwa ppubblika dak li jidher li hu mandat ta' arrest mitlub mill-Pulizija u maħruġ mill-Maġistrat tal-Assa. Bih il-Pulizija kienu qed jingħataw l-awtorizzazzjoni li jżommu b'arrest lil Jonathan Ferris dwar ir-reat ta' ġurament fals kif jirriżulta mill-inkjesta dwar Lee Grant. Dan skont l-avukati Azzopardi u Pusietta juri t-talba li attwalment saret mill-Pulizija 48 sija qabel ma' Jonathan Ferris intalab biex imur jagħti x-xhieda tiegħu u ma appellaw lill-korp biex ma jkomplux jinħarġu stqarrijiet folot biex tipprova titatta kwalunkwe aġendi moħbija li jista' ikun hemm.